beda jtihom xogħol kiefer. U għal-mulej xejn u moħbi u ra kollox u sama il-karba tagħhom. Abbat Mose biex joħroġ il-poplu tiegħu mill-ħakma tal-ħarxa tal-Eġizzjani. Issa, minn hemmhekk minn fejn kellhom joħorġu biex jaslu għall-art ta' Kanaan, kull ma kellhom bżonn jieħdu biss 11 il-ġurnata, ġimagħtejn, u ħadu 40 sena. Għaliex? Għal 3 raġuni. Waħda minħabba diżubbidjenza. It-tieni nuqqas ta' fidi u t-tielet kien hemm il-bżonn li tqum ġenerazzjoni ġdida. Mela, infakkarkom x'kemm għamel emmejjel kbar il-mulej mal-poplu ta' Iżrael biex joħroġhom mill-Eġittu u jwassalhom fejn il-mulej iridhom biex ifaħruh. Sewwa, imma dawk bdew igergru. Infatti, f'Salm 78 jgħidlek li dawn l-affarijiet li seħħu f'dik l-epoka, f'dak l-episodju li seħħu dawk l-emmejjel li jagħmel il-mulej jibqgħu jissemmew minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni. Għaliex? Infatti jgħidilna vers 7 biex falla nqedu t-tama tagħna ma ninsewx l-emmejjel tal-mulej biex inħarsu it-talim tiegħu u ma nkunux bħal nies diżubbidjenti l-poplu ta' Iżrael ta' ras jibsa li bxejn ma jisma' li qalbhom kienet bla mistrieħ, l-ispirtu tagħhom ma kienx fidil, ma kienux faithful, ma kienux ubbidjenti lejn Alla, imma kienu nies ribellużi. U vers 9 jgħidlek u liet Efraim għalkemm kienu armati daw ta' x'għamlu miflok daħlu għall-battalja beżaw u marru lura, reġgħu lura f'jum it-taqbida. Huma ma ħarsux ir-rabta talla u ma ridux jimxu fit-talim tiegħu. Insew l-emmejjel tal-mulej u l-leġubijiet tiegħu tal-mulej li urihom. Jirrappreżenta dan. Mela, poplu Kristjan li għalkemm ra l-qawwa, ra l-mirakli, ra l-fejqan fil-ħajja tiegħu, ra x'għamel il-mulej fil-familja tiegħu u mal-sitwazzjonijiet tiegħu, ma komplewx jimxu mal-ħajja mal-mulej fil-ħajja Kristjana. Ma użawx il-kelma li taqta' b'żewġ ixfar u ma użawx l-awtorità li l-mulej Alla tagħna kull wieħed u waħda minna. Ma baqgħux fil-patt ma' Alla, waqfu mit-taqbida ma taqbdux il-ġlida tal-fidi li tissemma fl-ewwel Timotju 6:12 li tgħidilna tqabad it-taqbida tajba tal-fidi, aqbad il-ħajja ta' dejjem li għalija int ukoll imsejjaħ u stqarrejt l-istqarrija sabiħa quddiem ħafna xhud. Inti meta tiġi hawnhekk u għattejt f'ommok li inti trid il-mulej hemm ħafna xhieda, inti qed quddiem ħafna xhieda, quddiem il-poplu Alla, quddiem is-sema u l-art, kulħadd samak. Allura inti qed tajt weda. U meta taqta' dik il-weda inti ma bqajtx fil-covenant mal-mulej. Mela, issa, meta tiġi xi problema, aħna m'għandniex jew sitwazzjoni jew mewġa mhux naqtaw qalbna għal kull inkwiet, jew jiġi xi maltemp, jew tixtieq xi ħaġa fil-ħajja tiegħek u għadek ma rċevejtix. X'tagħmel hemmhekk? Mhux ma naqtawx qalbna, iżda nibqgħu sodi u granfati mal-kelma talla, għax il-kelma u l-wedi talla huma iva u ammen. Mela, issa, sa nagħmel, issa tinsewx ukoll, nfakkarkom, sa tagħmel meta tiġi il-gwerra ġejja. Di mhix fittizja imma ġejja. Sa tagħmel meta ġejja xi pandemija oħra, ħatitlaq il-mulej, ħatitlaq mill-patt Alla, ħatħaqta' qalbek, x'a tagħmel? U x'a tagħmel meta nkunu bla cash f'idejna, x'a tagħmel dak iż-żmien? Iktar u iktar idu nkunu granfati mal-blata di unshakable rock. Halleluja. Kif diġà għaddejna minn il-passajdinna minn precursor tal-bidu kienet ġast il-bidu dik. Issa ġifieri għad komplu ġejjin. Imma il-mulej qed insisti li rridu nibqgħu sodi u granfati. Amen.
Il-mulej infakkarku li ma tanix spiritu ta' biża, iżda tagħna spiritu ta' qawwa, spiritu ta' sound mind, spiritu ta' mħabba u mħabba li nħobbu lil-mulej Alla l-ewwel qabel kollox. Il-mulej jgħidilna ħobb lil-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'moħħok kollha, b'saħħtek kollha u ħobb lil-lajrek kif ħabbejtek jien. Amen. Ħanaraw x'għamel magħhom il-mulej li prattikament għamel magħna wkoll. Vers 13, mela ferraq il-baħar, għaddijom minnar, tnixfa. Il-baħar God sellem u God slaw. U ferraq għamel wej, il-mulej għamel wej, fejn memx wej, fil-ħajja tagħna wkoll. Vers 14, binar, mexxihom bisħaba bħuġġiġa dawl bil-lejl. Il-mulej jipproteġina mill-ladu tagħna, il-mulej Alla tagħna jkun magħna, qatt ma jitlaqna, qatt ma jabbandunana u qatt ma jfallina. Jigwidana riġlejna, jgħidilna minn fejn għandna ngħaddu. Ġesu huwa triq, il-gwida tagħna lejl u nar, il-kelma tiegħu hija l-mużbieħ għal riġlejna li qiegħda Psalm 119 vers 105. Halleluja, grazzi mulej Ġesu, xejn mu tqila lik u xejn mu impossibbli għalik, grazzi mulej. Vers 15, u xaqqa il-blat fid-deżert, tom jixorbu kemm jifilħu. Ħareġ ukoll gligel mill-blat u għamel il-mijiet jiġru qishom xmajjar. Ġesu huwa l-ilma tal-ħajja. Ġesu li qatt ma jaqtalax. Ġon 4:14 li Samaritana għalila kull min jixrob mill-ilma li nagħtih jien ma jieħdu qatt. Imma l-ilma li nagħtih jien ikun fih għajn ta' ilma ġiri sal-ħajja ta' dejjem. Ġesu huwa l-ilma, Ġesu huwa l-blata tagħna. X'għamlu dawn? Hawnhekk qed nikkwota Psalm 78 vers 17. Huma dimbu iżjed kontra tiegħu billi qamu kontra l-oli fid-deżert. Ġarbu lill-Alla f'qalbhom billi talbuh ikel skont ix-xewqa tagħhom. Tkellmu kontra Alla, qalu jista' Alla iħejji mejda fid-deżert ta' daqqa fuq il-blad biex joħroġ l-ilma u xmajjar faru, jista' jagħti wkoll il-ħobs, jista' jipprovdi l-laħam għall-poplu tiegħu. U vers 21 jgħidlek il-mulej sama dan u għadab. Għaliex? Għax ma kinux jemnu falla u ma kinux jafdaw fis-salvazzjoni tiegħu. U huma għaxina nibda ngħid daw kellhom x'jieklu. Daw meta kienu l-Eġittu daw stanew u stanew ukoll l-annimali tagħhom. U meta ħarġu bl-annimali tagħhom ukoll dawn, ġifieri daw kellhom x'jieklu daw. Kull ma jridu jagħmlu dawn kien jridu jgħadbu lill-mulej. U l-mulej qalilhom qal hekk tridu ħantikom. Iktar minn hekk, mela x'għamel il-mulej biex tidher il-glorja tiegħu. Fetaħ il-bub is-sema, għamel xita ta' manna fuqhom biex jieklu, tom il-qamħ tas-sema, ikel tal-anġli, tom ikel ix-xaba sa nafu li l-ikel tagħna huwa l-kelma tal-Alla. Amen, Ġesu huwa l-ħobs, il-manna hija l-kelma li l-bniedem ma jistax jgħix bil-kelma, bil-ħobs biss, iżda kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Halleluja, grazzi Ġesu. Għamel ukoll xita tal-laħam fuqhom, ma safar, niżel fuqhom l-ammont daqs ramel tal-baħar. Mak daw prattikament ma kien jonqoshom xejn. Bħalma aħna meta għandna l-Ġesu magħna ma jonqosna xejn. Għal xiex nitilquh il-mulej meta tiġi problema jew tiġi sitwazzjoni. Jekk għandna l-Ġesu magħna għandna kollox. Halleluja. Grazzi Ġesu. Daw vers 13 inkompli nikkwota, anqas laħqu temmew xewqithom kienu għadhom blikel fħalqhom, gergru. My goodness. U l-mulej inkorla u qatlilhom l-aħjar nies tagħhom żgħażagħ ta' Iżrael mal-art xeħħithom. Issa nfakkarkom li dak iż-żmien fit-Testament l-Antik ma kienx hemm id-dem ta' Ġesu li jgħajjad ħnina. Right, għalhekk kienu jmutu daqshekk għax kull meta jkunu jġarbuh kien taqa' il-erda insomma, il-korla talla. Madankollu
baqgħu jidimbu ma emnux fl-ġubiet tiegħu. Imbagħad kienu jfittxuh meta kien jeqridhom għax kienu jġibuha fuq saqajhom huma stess. Kienu jindmu mbagħad u jfittxu lil Alla bil-ħerqa. Kien jiftakru li Alla huwa l-blata tagħhom, Alla l-għoli l-feddej tagħhom, imma kienu jqarqu bih bi kliemhom minn għalihom. Kienu jikdbulu għax qalbhom ma kien jitsewa miegħu, ma kienux faithful mal-patt tiegħu. Iżda l-mulej kien iħen u jaħfrilhom ma kienx jasal biex jeqridhom. Ħafna drabi kien iżomm il-kolla kien jiftakar il-bniedem bnedmin huma bħal ziffa tgħaddi u ma terġax lura. Now you see and now you don't. Dak hu l-bniedem. Qatt rajtu hamster idur fuq dik ir-rota u jdur u ma jasal imkien, daw hekk ġralhom bid-gergir u bid-diżubidjenza tagħhom, daw ma waslu mkien. Issa, u aħna nafu biex noġbu lill-Alla il-fidi. Ħadd ma jista' joġob il-Alla mingħajr fidi. Impossibbli jgħidlek, impossibbli li toġob il-Alla mingħajr fidi. Daw saħansitra raw ukoll l-emejjel tal-Alla fuq l-għadu tagħhom meta Alla bat il-kastigi fuq l-Eġizzjani biex joħorġu il-poplu tal-Alla joħorġu jfaħruh. Mela x'għamel il-mulej biddel ix-xmajjar f'demm, batilhom id-dubbien, żrinċijiet, dud, ġradijiet, silġ, sajjetti, pesta, mewt mill-ewwel wild tal-Eġizzjani u fuq l-annimali tal-Eġizzjani wkoll. Ġifieri daw ġew kollha l-kastigi fuq l-Eġizzjani u fuq il-poplu tal-Alla ma missewhomx dawn l-affarijiet. Raw il-mirakli, ferraq il-baħar biex jaħarrabhom mill-ladu tagħhom. Raw il-baħar jerġa' jinżel fuq l-ladu tagħhom. Ara x'protezzjoni ta' my goodness m'għamilx il-mulej. X'kif tista' titlaq il-mulej? U bdew baqgħu jidimbu kontrih. Jirrappreżenta persuna ingrata li dejjem tgerger, li kulħadd tiġi xi sitwazzjoni, tiġi isa bħal dak il-hamster li jdur daqqa jiġri, daqqa jieqaf u darġa jarġa jaqbad, u ma jasal imkien. Mela, induru Numbers 13 u 14. Hawnhekk naraw fejn il-mulej ittestja għal darb'oħra il-poplu tiegħu. Issa aħna nafu li għal Alla xejn mu jaf kollox jaf, xejn mu moħbi quddiem għajnejh. U qabbat il-Mose biex jibat l-ispiji biex jimorru fl-art imweda. U jiena naqra bdejt ngħid mulej. Kieku għattalili jiena kont ngħidlek mulej jiena naf dak ta'. Jekk inti ħadd iħoddni hemmhekk, jien m'għandix għalfejn qed immur nispija qabel ma jekk inti Alla l-kelma tiegħek hija iva u ammen jiena nafda fik u mbierek u dak min jafda fik, min jittama fik, għax jiena naf li l-kelma tiegħek u l-wedi tiegħek huma iva u ammen. U min tista' tmur kontra l-kelma tiegħek, ħallelujja. U inti Alla li qatt ma sa titlaqni, Alla qatt ma sa tabbandunani u qatt ma sa tfallini. U l-mulej jitini r-rebħa, ammen. Imma da Mose x'għamel? Qabbat leaders. Qabbat mhux xi newcomer ta' jew xi bniedem għadu qed jitgħallem, għadu leaders, mexxejja daw. U dit għad nix naħseb, grazzi mulej, meta l-pass irċiva kelma u għal fil-bidu ta' dis-sena, meta għal li ħafna ġejjin testjati, speċjalment minn leaders. Issa ma nafx jien. Forse qabel ma nitlu fl-art imweda, ma nafx, individwali, fidej il-mulej. Dan, Mose qabbat leaders minn kull tribu. Sewwa? U ħansemmihom, u issa mbagħad ngħidilkom għaliex ħansemmihom, minn tribu ta' Ruben, Samuwa, minn tribu ta' Simjon, Safat, minn tribu ta' Ġuda, Kaleb, minn tribu ta' Iżakar, Igal, minn tribu ta' Efraim, Hosea, li mbagħad bidlulu ismu għal Ġoswe, minn tribu ta' Zebulun, xaħat ieħor, insomma l-ismijiet mhux se nsemmihom għax imma naqra strambi. Tribu ta' Manassi, tribu ta' Dan, Aser, Naftali, Ġad u Benjamin. Dan huma 12 il-lider li qabbat Mose biex jispijaw l-art. X'jispijaw? Mela, biex jitkixfu, jaraw in-nies, jekk humiex ħafna jew ftit, jekk humiex b'saħħithom jew dgħajfa, jekk l-art hijiex tajba jew ħażina, jekk hijiex imdawra biswar, l-art jekk hijiex qammila jew ħawlija, fihiex siġar
jew le. Imbagħad Mosè qalilhom morru, għamlu l-ħila u ħudu mill-frott tal-art għax dak iż-żmien kien iż-żmien tal-għeneb. Insomma, daw biex naqta naqra fil-qosor daw marru, obdewh, telgħu, jitkixfu, spijaw xem mhux m'hemmx u ġew lura. Qataw l-għeneb by the way u kull anqud daqsiex u jgħidlek li anqud wieħed kellu jġorru żewġ irġiel zokk bejn fuq l-ispalla naħa u anqud mdendel. U qed nimmaġina qataw ukoll ir-rummin u t-tin insomma. U qed nimmaġinhom daw bil-zokk u bil-anqud imdendel qed igermu l-għeneb insomma ġew quddiem Mosè u ġew quddiem il-poplu Alla dawn. U qalu isma' u jgermu l-għeneb qed nimmaġinhom qed igermu. Għadna isma' vera ta' dik l-art nixxi ta' art, l-art nixxi qasel u ħalib, ġifier vera mbirka dik l-art, għaw sieħbitin inqambalaw u jgermu isma' vera ta' imma isma' rajna l-ġganti hemmhekk ta' qishom grasshoppers, mela hemmhekk hemm il-swar, mela dak ħanifilħu għalihom, hemmhekk hemm dawk in-nies hemmhekk daqsiex, mela qgħu tieni naqra imbalaw u jgermu l-għeneb insomma daw. U jiena di rajta Israel gem style. U vera, għax dawn kollu igergru. U għaw, Maltese gem style ukoll. Issa, mela, minflok jgħidu, grazzi mulej li ħaddaħħalna f'din l-art. Art li tnixxi ħalib u għasel, minflok jgħidu grazzi mulej li din l-art hija tagħna, grazzi mulej li din li inti Alla ħati proteġina, inti l-protettur tagħna, ipproteġġejtna qabel u ħati proteġina issa. Ma daw l-affarijiet ma qaluhomx. Minflok qalu grazzi mulej li inti l-għajnuna tiegħi u fismek ħanelbu l-ġganti, daw ma qalulhomx, ma qalux daw l-affarijiet. Kien Kaleb minn fejn? Edna, mill-liema tribu? Mit-tribu ta' Ġuda, mit-tribu ta' Ġuda. Sikkitom qalu iqfu, neħduha f'idejna din, nistgħu nirbħuha għax nifilħu għaliha. Halleluja, kollox nistgħu nagħmlu permezz ta' Kristu li qawwina. Amen, Filippin 4:13. Qed taraw id-differenza? Differenza ta' attitudni, differenza ta' il-kliem. Kolla l-oħrajn kollha tkellmu n-negattività, kollha ġabu il-prova negattiva, rapporti negattiv u da għal nirbħuha. U l-oħrajn tkellmu x'kiex jitkellmu? Tkellmu telfin. Tkellmu telfin u mhux tal-li hekk, numri 14:2 qalu dawn. Mhux li mitna fl-Eġittu jew f'dan id-deżert qalu għaliex ħajdaħħalna l-mulej f'dan il-pajjiż komplew igergru. Ġoswe u Kaleb qalulu għaliex qed tieħduha kontra il-mulej. Jekk il-mulej magħna għaliex qegħdin tibżaw. U biex naqtalkom fil-qasir f'numri 14:23 il-mulej qal ħadd minn dawk kollha li ħaduha kontrija ma jara l-art li jien wed imma il-qaddej tiegħi Kaleb li kellu spiritu ieħor fih minn dan il-poplu li mexa għal kollox warajja. Inwaslu fl-art li mar fiha u jirrita biss nislu il-poplu tiegħu. Mela hawnhekk qed jgħidilna il-mulej jgħid ndaħħal biss dawk li ċaħdu lilhom infushom li ġarru s-salib tagħhom li jagħmlu r-rida tiegħi u dawk li joġbuni, dawk li fdawni, dawk li mxew kompletament bil-fid, il-dawk indaħħal jien fl-art imweda. Iżda dawk li gengmu kontrija jaqgħu mejta fid-deżert, meta huma stess ipproklamaw li qalu mhux li mitna fid-deżert, ara naqra kemm irridu noqogħdu attenti x'joħroġ minn fomna. Fis-seta Proverbji 18:21 jgħid fis-seta tarsien hemm il-mewt u l-ħajja. Min jinqeda bih tajjeb
jiekol minn frottu. Min jinqeda bih ħażin ukoll ħajjuħu minn frottu, imma frott ħażin. Għax dak li tiżra taħsad. Amen. Għallek irridu noqogħdu attenti x'joħroġ minn fomna. L-Iżraeliti negattivi u bla fidi qalu li hemm il-ġganti u li għalihom kienu qishom grasshoppers. Kaleb u Ġożwe qalu żgur li l-mulej jeħlisna mill-ġganti. Amen. Tkellmu l-pożittività. Għal-poplu ta' Iżrael dawn li għengmu mhux minħabba l-ġganti ma daħlux fl-arti mweda, iżda minħabba d-dubi, minħabba ma fdawx il-mulej li jekk ma tafdax il-mulej f'min titafda fil-bniedem meta misħutu min jittama fi bniedem Ġeremija 17:6 u mbiraku min jittama falla. U d-dikjarazzjoni, x'joħroġ minn hawn daw iddikjaraw rapporti ħżina. Huma stess waqfu lilhom infushom milli jidħlu fl-art imweda. U l-istess aħna, jekk ħajkonna l-ħsibijiet ħżina, rapporti ħżina, nemnu dak il-ħsibijiet, nemnu f'qalbna u ħajoħroġ minn fomna dak li diġà hemm fil-moħħ u dak li hemm f'qalb, inti qed tipproklama it-telfin fuqek innifsek. Daku, għax mhux iċ-ċirkustanzi jfalluna, mhux il-problemi jfalluna, mhux il-ġganti u mhux il-muntani. L-ebda minn imma nkunu qed infallu lilna nfusna b'attitudni ħażina, nuqqas ta' fidi u ma niddikjarawx il-kelma talla. U mhux hekk, u jekk jiġi xi sitwazzjoni tibda tolli l-isem mara x'għamel li għadu x'għamel l-għadu, meta ma tkunx taf li l-għadu qed jorok ideh jgħid tara dik kemm qed tissemmini jew wara dak kemm qed tissemmini. Mela ħa nibqa' nagħmillu ħalli jkompli jsemmini. U l-mulej dak ma toġbux mhix laxqa tiegħu għax il-mulej irid li aħna bħala l-poplu tiegħu nollu lill-kelma tiegħu, nollu lill-isem qaddis tiegħu, ħalleluja, u li nkunu grati x'għamel il-mulej għalina fuq is-salib 2000 sena ilu. Amen. Halleluja. U niftakru dejjem kemm għamel magħna, kemm il-darba għamel wej fejn m'hemmx wej, kemm il-darba proteġġina, kemm il-darba fejjaq lilna u fejjaq il-familjari tagħna, l-maħbubin tagħna, kemm il-darba ħelisna. U laqqas aħna bistess nafu. Grazzi mulej, halleluja, kemm m'għandna xiex nirringrazzjawh. U ma nxewxux aħwa, ma nikkomperawx lilna nfusna ma' ħadd ieħor, ma nikkomperaw lilna nfusna ma' Ġesu Kristu, x'għamel Ġesu għalina. Grazzi, u ma naqlawx paroli żejda, għax il-paroli żejda jġibu l-ġlied. Amazing, jinqala ġlied paroli żejda u ma nkunux moħħna fuq ħadd ieħor. Iżda il-mulej jridna nixħdu lilna nfusna, inġorru s-salib tagħna, s-salib huwa l-persekuzzjoni, għax il-persekuzzjoni hija parti mill-pakkett tal-Kristjaneżmu, alright? Imbiraku minnu perseguitat fismi, jgħid il-mulej, taqtax qalbek, jekk inti persegwitat imbirak int. Amen? U imxi wara Ġesu Kristu u wetta is-sejħa tiegħek fuq din l-art. Run your race in Jesus' name. Amen. Kaleb qal il-Ġożwe narawha f'Ġożwe 14:12. Tini din il-montanja qallu, tini din il-montanja, għax żgur li l-mulej warrab minni l-għadu, ħalleluja, x'kienet jitkellem hawnhekk? Hawnhekk kienet jitkellem il-fidi tiegħu. Jiġifieri, meta jkun hemm sitwazzjoni bil-fidi fil-mulej rridu nidħlu all out, għax nafu li l-mulej jirrebbaħna u qatt ma jitlef l-ebda telfa, l-ebda battalja. Il-mulej jirrebbaħna u il-mulej itina ir-rebħa f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Ek rridu nkunu poplu li nitkellmu bil-fidi fi Kristu Ġesu u ma naqtawx qalbna u noħorġu vittorjużi b'attitudni ta' Kaleb u Ġożwe. Halleluja. U nelbu, Iva, f'isem Ġesu nelbu kull ġganti, nelbu kull muntanji, nelbu kull ċirkustanzi u nelbu kull sitwazzjoni. Għax il-mulej jgħidilna f'Iżajija 41:13, jien il-mulej Alla tiegħek inżomm l-ammintek, la tibżax, jien nejnek. Vers 11, la tibżax, għax miegħek jien insaħħek, nejnek, nrebħek bit il-laminija tiegħi, it ir-rebbiħa tiegħi, jgħid il-mulej. Halleluja. Amen.
U aħna nafu li l-mulej kien għadu u jibqa u hekk kif kien magħhom ikun magħna wkoll. Amen, u jtina r-rebħa għax il-mulej Alla tagħna huwa Alla ħaj u ħadd ma jista' joġob il-Alla mingħajr fidi. Mela, kull min jgħid li din il-muntanja inqala u ntafa l-baħar mingħajr ma tiddubita, imma dak li għadek kemet jisseħ. Ġiżi emmen li ħajseħ u jisseħ u jisirlek dak li jett. F'Mark 11:22. Issa, xi tfisser li nirtu l-art imweda li il-mulej għandu għalina individwali. Tfisser li tasal f'mument fil-ħajja tiegħek li kollok ħajja aħjar kif kellek qabel, kuntentizza iktar minn kif kellek qabel, tgħix ħajja fl-abbundanza mhux biss materjali iżda spiritwali wkoll. Li timxi li dak li tmiss bidejk jifjorixxi, ikollok il-favur iktar mal-bniedem, bibien miftuħa fejn qabel dejjem sibtom magħluqa, jirnexxielek f'kull ma tagħmel. Il-mulej jista' jaqilak minn post u jitfak post ieħor, tipo bħal xogħol, minn xogħol u jitfak għal xogħol ieħor, minn dar u jitfak f'dar oħra, minn pajjiż għal pajjiż ieħor. Imma ovvjament fit-timings tiegħu sewwa rridu nkunu sensittivi għall-ispirtu tiegħu. Mhux ngħidu aħna imma x'jgħidu. Il-mulej lill-Abram f'Ġenesi 12:1-3 qallu oħroġ minn artek u minn dar missierek ġifieri qalaw minn artu u minn dar missieru. U għallu, u mur lejn art li jien ħanurik u jien hemmhekk f'dik l-art nagħmlek ġens kbir, imbirkek u nkabbarlek ismek u int hemmhekk tkun barka u jien imbirek kull min ibirkek u nisħed kull min jistek. Mela, u biex tiret l-art li l-mulej wedek l-ewwel trid tgħaddi mill-wilderness. Wilderness, desert, minn nar, mill-widin, minn tastijiet, minn provi, bl-obbedjenza u b'attitudni tajba, bil-fidi, għax bil-fidi niksbu l-wediet, amen? U jekk waqajt forsi gergir xi naqra jew jinnaf kellek xi naqra disgwit, just indem, tibqax hemm indem mill-ewwel u warġaqbad it-triq id-dritta tal-mulej, amen? Waħdek mhijiex faċli għalhekk akonna bżonn il-mulej għax maħna xejn mingħajr il-mulej. Il-fidi fil-mulej biss tagħmel l-affarijiet possibbli. Għax kieku waħedna kieku nagħmlu pudini u frajjaġġ. Amen. Kollox u possibbli fi Kristu Ġesu. Omlit. Mela, hawnhekk qed naraw li Kaleb u Ġoswe kienu ir-remnant ta' dik il-ġurnata, ta' dik il-ġenerazzjoni. Issa, nfakkarkom, mela, kienu il-fdal, il-survivors, nfakkarkom kemm ħarġu Eġizzjani, ħarġu 600,000, 600,000 ruħ Iżraeliti minn hemmhekk. U min wasal fl-art imweda? Żewġ minn nies. Kaleb u Ġoswe, biss. Għaliex, għax kellhom fidi tajba, attitudni tajba. Ħankunu bħal daw in-nies Kaleb u Ġoswe, ħankunu r-remnant ta' din il-ġenerazzjoni, ħankomplu nitqabdu t-taqbida tajba tal-fidi, għax il-mulej ifittex nies bħal dawn, remnant li joġbu lill-Alla għal-kosta kollox. U jekk inti ħallejt il-mulej jaddik mill-wilderness u minn desert, Kuraġġ, għax Romans 8:18 jgħidlek, id-batija li qed tissa m'għandux taqsam xejn, halleluja, mal-glorja li qatt trid tidher fina għax il-ħlejja jistennew bil-ħeġġa il-manifestazzjoni ta' ulied Alla. Glorja lilek mulej u l-kelma tiegħek hija iva u amen mulej Ġesu. Kaleb li kien Nerġa' fakkarkom minn tribu ta' Ġuda li joġob ħafna l-Alla, b'attitudni tajba u mimlija fidi, tant li joġob l-Alla li Ġesu
ġie mwieled mit-tribu ta' Ġuda, ġie mid-descendenza ta' tribu ta' Ġuda, the Lion of Judah. Halleluja! Halleluja! Li ġie jimmanifesta fuq dil-art bil-qawwa bil-glorja tiegħu. Glorja lilek mulej Ġesu. Halleluja! U waqt li qed nipprepara dan urini fl-Ispiritu, grazzi mulej, jekk dik il-persuna tħalli lil-mulej, immexxija f'dak il-wilderness u f'dak id-deżert, halleluja, u tħalli lil-mulej jistreċċja, u iktar ma tħalli lil-mulej jistreċċja, iktar il-mulej fits in that person, in Jesus' name. U l-qawwa talla, glorja lilek mulej Ġesu, il-qawwa talla timmanifesta through that person għall-glorja tiegħu, bis-signs and wonders, halleluja, Mr. Qaddis, ħajkun dak li titinti jekk kif sema u kun fuq dil-art tal-glorja tijak mulej Qaddis, nkun nfaħħar ismek mulej Ġesu. Halleluja, viva mulej Qaddis, il-ħlejja kollha jistennew il-manifestazzjoni ta' wlied Alla fuq dil-art. Grazzi Ġesu, halleluja. Xi tfisser Kanan, l-art imweda Kanan? Metafora fil-Kristjaneżmu jfisser ultimate spiritual reward, l-ola premju spirituali li tkun ukoll fi stat ta' paċi u kompletezza spirituali. Jirrappreżenta post ta' mistrieħ. Issa aħna nafu li Ġesu kun diġà l-mistrieħ tagħna waqt il-wilderness, għax Ġesu huwa l-ħobs, Ġesu huwa triq, Ġesu huwa l-ilma tal-ħajja, il-prinċep tal-paċi, il-manna li konna bżonn ta' kuljum. Iżda kemm iktar inkunu ħafna iktar aħjar meta nidħlu fil-mistrieħ, meta nidħlu noħorġu mill-wilderness u nidħlu fl-art imweda li l-mulej Alla tagħna għandu għalina. Iżda mhux kulħadd ħajidħol. Mhux kulħadd ħajidħol. Hekk kif fl-Iżrael poplu talla mhux kulħadd daħal fil-art imweda, mhux kulħadd ħajidħol fl-art imweda tiegħu. Fil-mulejjaf. Fil-Hebrews, Kanan kena li tfisser li tinżel b'tabija tqila, ġifieri persuna li niżlet jew waslet b'tabija fuq dara, ġifieri jew xi responsabilità, xi twettaq bl-umiltà, baxxit lilha nnifisha, rażnet lilha nnifisha, u ma wetqitx ir-rida tagħha iżda wetqet ir-rida tal-mulej. U l-mulej jolli lil min jitbaxxa u nniżżel u jsabbat lil kull min jolli lilu nnifsu. Amen. Issa, fit-Testament il-ġdid naraw persuna oħra li spiritually din daħlet f'Kanan biex niftehmu, ultimate spiritual reward. U narawha f'Acts. Acts 6:2, mit-2 sa 8, fejn jgħidlek nista' nikkwota hawnhekk, it-tnax, jiġifieri 12 l-apostli sejħu l-ġemgħa tad-dixxipli biex ikellmuhom u qalulhom isma' mhux sewta li aħna naqdu fl-imwejjed xogħol fiżikali u nħallu l-kelma talla u għalhekk l-aħwa għażlu fosthom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb, jiġifieri li huma faithful, li ma jaqlawx problemi, li ma jagħmlu l-ebda kompromess, li jkunu mimlijin bl-Ispirtu Santu u bl-erf u li aħna nistgħu nqabduhom bix-xogħol responsabbli. U dawn hekk għamlu insomma u għażlu 7 irġiel. U wieħed minnhom kien jismu Stefnu. Infatti, f'vers 8 jgħid li Stefnu mimli fidi u mimli qawwa għamel ħafna eġubijiet kbar u mirakli qalb il-poplu u ma kienx jistgħu jieqfu mill-erf u l-ispirtu li bihom kien jitkellem. Halleluja. Hawnhekk il-mulej imlieħ bl-erf kbir u qawwi u kien jagħmel ħafna eġubijiet, signs and wonders. Halleluja. As Jesus is, so we are on this earth. Għall-glorja tiegħek mulej Ġesu. Għaliex ngħaddu minn staġun ta' wilderness u minn staġun ta' desert għal mela testijiet u provi u minn training. X'inhu training? Iva, il-mulej jitrenjana permezz li jgħaddina minn dawn l-istaġuni ta' wilderness
u situazzjonijiet, forsi fi ċirkostanzi fil-ħajja tagħna, għalhekk ma rridux naħarbu minnhom dawn l-affarijiet irridu nidħlu għalihom olaw ta' xi hemmhekk inkunu nafdaw il-Alla li l-mulej Alla ħajjoħroġna rebbieħa u tinsewx li aħna poplu, aħna r-ras mhux id-demp minn fuq u mhux minn taħt. Amen. Iva, l-mulej jitrenjana waqt li nkunu fil-wilderness, waqt li nkunu għaddejjin minn minn xi sitwazzjoni fil-ħajja tagħna jittestjana qalbna, jittestjana l-fidi u jittestjana il-fokus tagħna jekk hux il-fokus ħatkun fuq iċ-ċirkustanzi jew xtejt Alla, xjejt il-kelma tal-Alla. Iżda mhux test wieħed imma ħafna testijiet. Test wara test, test wara test, provi wara provi, provi wara provi. Qed nitkellem hekk bl-esperjenza, mhux għax ġast hekk ġitni hekk, għax għaddejt, imma dejjem inħalli dejjem nigglorifika lil mulej, ħallelujja. Issa, waqt li nkunu f'dan il-wilderness tagħlina, hija responsabilità tagħna kif ħanaddu minn dan il-post ta' wilderness u desert, jekk hux bħal Israel Gemgem style u Maltese Gemgem style li fallew lilhom infushom u ma waslu mkien bħal dak il-ħemster idur u ma jasal imkien. Jew inkella bħal attitudni ta' Kaleb u Ġozwe style li nkunu grati li nfaħru lil mulej f'kull ċirkustanzi li nollu lil mulej b'qima bir-ringrazzjament minflok nollu ċirkustanzi u noħorġu rebbieħa. Halleluja. Il-post tal-wilderness mhuwiex post ta' kastik, iżda post ta' preparazzjoni. Amen? Fejn il-mulej hemmhekk jistrippjak hemmhekk mill-jien. Amen? Isek għandek basla u għatqaxxar il-lejer, tneħħilek il-lejer tal-pride, tneħħilek lejer ieħor x'taħseb int, il-lejer ieħor x'tgħid int, il-lejer ieħor tad-dubju, il-lejer ieħor tal-biża', il-lejer ieħor li dejjem tikkontrolla lilek innifsek, dejjem qed jistrippjak sakemm jiffurmak kif iridek hu fil-ħin tiegħu u fil-waqt tiegħu. Amen. U f'dawn kollha jiġu kollha mikxufa fil-proċess tal-wilderness. Sakemm il-mulej jimmaturana, jirfinana kif jiġi rfinat id-deb u l-fidda bin-nar u jibnina bħala gwerrieri soda għal destin li għandu il-mulej għalina. Salm 66, vers 12, jgħid is-salmist, ħallejt in-nies jirgbu fuq rasi, għaddejtna min-nar u mill-widin, iżda mbagħad ħriġtni għal-wisa. Halleluja. Glorja l-mulej Ġesu. Kif tista' tgħaddi l-wilderness u toħroġ rebbieħ? 1. Attitudni tajba, fidi. Tiffukax fuqek u tgħid għaliex jien. Ftakar li miljuni ta' Kristjani għaddejjin mill-wilderness, mhux int biss fuq dil-art. Don't pity yourself. 3. Saħħaħ is-sabar tiegħek, il-paċenzja tiegħek, saħħaħa. Ġagbu 1 minn vers 2 sa 4. Ħuti għaddu kollox b'ferħ meta tħabtu wiċċkom ma' kull xorta ta' tiġrib għax għandkom tkunu tafu li t-tiġrib tal-fidi tagħkom innissel is-sabar, paċenzja. Ħallu l-sabar ikollu il-milja tiegħu fikom biex tkunu perfetti u sħaħ bla ma kun jonqoskom xejn. Amen. Kemm għandna bżonn nkunu attenti. Ir-raba' tqabad it-taqbida tajba tal-fidi billi xiex tipproklama u tiddikjara x'hemm miktub. Niftakru f'Ġesu meta kien għamel 40 ġurnata fid-deżert li x-xitan qallu hemm miktub. U aħna kiridu ngħidu għal kull ċirkustanza hemm miktub li l-mulejjela tiegħi qatt ma jitlaqni, qatt ma jfallinu, qatt ma jabbandunani. Hemm miktub li l-mulej huwa l-għajnuna pronta fi żmien tal-bżonn. Hemm miktub
li l-mulej xejn mu tqil għalih u xejn mu impossibbli għalih. Halleluja. Hemm miktub, ġib lill-mulej l-ewwel qabel kollox u kumplament jingħatalek. Hemm miktub. Irridu ngħidulu l-għadu, ngħidulu ħalli jismana u ħalli aħna l-sitwazzjoni nġibuha taħt saqajna in Jesus name. Halleluja. U ħares lilek innifsek mill-imrar, min-negattività, mill-gemgim u min-nuqqas ta' fidi. Għażel li tfaħħar il-mulej. U t-sitta ħaddan, ġifiri, dan il-proċess ta' training taqtax qalbek. Joseph għadda minn staġun fil-bir, għadda minn staġun ta' skjav, għadda minn staġun ta' ħabs, iżda mbagħad sakemm il-mulej waslu fil-palazz. Halleluja, grazzi mulej. Anki Job għadda mill-wilderness, ħammorru fuq amalaj ta' Job. Dak mux paċenzja ta' Job għadda mill-wilderness. Ħanieħdu l-eżempju ta' Job. Job dan kien qabel ma daħal fil-wilderness, kien raġel twajjeb, kien raġel sinjur u kellu il-biża t'Alla. Da kellu kollox, kellu naċ, kellu dak iż-żmien bin-naċ, insomma l-possessions tiegħu sewwa, kellu l-qaddejja jaħdmu miegħu, kellu l-ġid kollu dan. Kellu 7 subien, 3 tibniet, ma kien joqsu xejn, kien verament sinjur. Ġi moment fuq u da kellu l-biża t'Alla. Ġi moment fuq u fejn tilef kollox. Qatlulu l-annimali. Dawk l-annimali li baqalu ġiet sajjetta u qatlitlu l-kumplament tal-annimali. Dik l-istess sajjetta qatlitlu l-qaddejja tiegħu. U lidu kienu kollha miġburin kollha flimkien taħt saqaf. Ġiet riħ u waqa' saqaf fuq u lidu u mietu kollha. Da tilef kollox hekk. Job intela wkoll bl-infafet. Martu ħaddita kontriħ u tipprova taqtalu qalbu. Qaltlu, dek iżżomm sħiħ mal-mulej isħet lilek innifsek, my goodness. Sħabu qatt m'għamlulu kuraġġ, dejjem waħlu fih. Issa da miskin m'għamel xejn dan. Bdew jaqtawlu qalbu, tafaw it-tort dak li ġralu ġra fuqu, jew fuq lidu, waħlu fih li mhux vera. Tkellmu bla sugu, indaħlu fejn ma jafux u li ma kellhomx għalfejn jindaħlu. Weġġawh birsinhom dawn, li l-irsin tista' ma tkellmux tajjeb fuq Alla u għamluha tal-imħallef meta nafu li imħallef wieħed hemm. Alla li jista' kollox, dak huwa l-imħallef ret u ġus u ma nilagħbuhiex tal-imħallfin. Aħna ma nistgħux niġġudikaw. Job x'għamel mela hekk Job waqt il-wilderness tiegħu beda jaqta' qalbu. Ġi fi żmien li beda jilmenta, beda jgerger, beda jgemgem, jokrob, jibki, jipprotesta quddiem Alla. U l-mulej fl-aħħar kelmu u ċanfru u rieħ il-verità u rieħ li Alla jista' kollox li jagħmel is-sema u l-art, halleluja, u li xejn mu tqil u xejn mu impossibbli għalih. U għallu indem minn dan kollu. U itlob għal sħabek għallu, għax il-mulej ma kien inkurlata sħabu, għax ma tkellmux tajjeb fuq il-mulej u ma tkellmux sew fuq Job il-qaddej tal-mulej. Infatti il-mulej imbagħad ċanfar lil sħabu wkoll, għalilhom biex jindmu, għalilhom ara Job qed jitlob għalikom, għalhekk ma nistax nikkastigakom għax Job qed jitlob għalikom. Infatti dawk imbagħad talbu maħfra, Job talab għalihom, imbagħad x'għamel il-mulej hemmhekk. Restawra ġid ta' Job taħ id-doppju tal-li kellu, double for the trouble. Halleluja! Għalhekk ma rridux naqtaw qalbna hemmhekk. Amen. Twildulu 3 bniet li kienu l-isbaħ bniet fil-pajjiż u dawk li kienu jafuh farġuh u ġabulu r-rigali. Ħajja twila, ralu liet u liet sarraba nisel u miet xieħ mimli omor u din hija l-barka t'Alla fuq dal-bniedem. U hawnhekk fakritni f'profezija f'Iżajja 61 u ħanaqra vers 7 u vers 9.
Flok għajb il-poplu tiegħi jirċievi wird daqs 2 dabil. Flok mistħija huma jgħidu bil-ferħ, bis-sem, bil-wirt li jirċievu. Għalhekk fartom ikollhom wird daqs ta' 2, double for the trouble, u ferħ għal dejjem. U nisilhom ikun magħruf fost il-ġnus u d-dixxendenti tagħhom f'nofs il-poplu. Kull min jarahom jarrafhom għax huma nisel imbirka mill-mulej. Halleluja. Issa, taraw id-differenza fejn Israel gem style li għatma repenti, għatma ridu jindimu dawn. U infatti tilfu u waqaw mejta fid-desert. Sħab ta' Ġob u koll nidem għax għaraf li wasal li għamel zbal li għamel dan id-gergir kollu, talab għal sħabu u l-mulej birku. Amen. Mela. Jista' jkun li l-mulej jippermetti li persuna taddim il-wilderness biex jittestja ta' madwar dik il-persuna, jista' jkun. Għax jarawa per eżempju jinna fedbati f'xi ħaġa, jew għat jarawa weak f'xi ħaġa. U jgħidu daw, ħaqqa, min jaf kemm fetħet bibin, min jaf xamlet, min jaf ekku, min jaf ekku. U l-mulej jgħidlek, tiġġudikax, għax il-ġudiċi li qed tiġġudika jiġi fuqek. Il-mulej jgħidlek. Nkun qed jittestjak u kull kelma li toħroġ minn fomna rridu nagħtu rendikont tagħha dik il-kelma. Amen. Għalhekk l-aħwa. Jekk inti għawek ġudikajt persuna waqt il-wilderness tagħha, waqt li forsi tkun għaddejja minn xi sitwazzjoni li ma tkun ma jkollok lebda idea x'kun qed jagħmel il-mulej fiha, waqt li l-mulej ikun qed jipprepara, ikun qed jirfina, ikun qed jissuda bil-mod il-mod, u inti minflok tgħinha tiġġudika. Il-mulej ma jridniex hekk nagħmlu hekk, imma jridna li nitolbu għaliha. Ngħinuha, minflok nkasbruha, kif kasbru il-ħbib ta' Ġob, lil Ġob insomma, u l-mulej jgħidlek indem fejn għax fejn taf inti, fejn taf x'kont qed nagħmel jien fija dik il-persuna li jien nippermettejt biex nibnija u nsaħħaha. Fejn taf int? Għallek rridu noqogħdu attenti u ma niġġudikawx. Il-mulej tinsiex jgħidilna ħobb lill-lajrek, jgħidilna mhux iġġudika lill-lajrek, ħobb lill-lajrek. Nfakkarkom ukoll li l-mulej ta' jgħidilna biex inħobbu lilu. X'meta nkunu qed inħobbu lilu, awtomatikament bruħna b'saħħitna kollha nkunu qed inħobbu lill-larna kif il-mulej ħabbna wkoll. Mela hawnhekk nitolbu maħfra ukoll, waqt sa nagħlaq ukoll nistgħu inqumu ħalli nitolbu flimkien nitolbu bħala maħfra jekk just in case żbaljajna indirettament jew fl-injoranza tagħna. Mulej, nitlob maħfra, mulej, fejn iġġudikajt persuna tiegħek waqt il-wilderness, waqt id-deżert tagħha. Nitolb mulej jaħfirli fejn qastek fl-emin u fil-ħsieb u fil-kliem. Iva mulej unollilek dik il-persuna u dimitron tiegħek biex din persuna ma taqtax qalba, iżda mulej qaddis nitlob biex tkompli s-saħħaħa u ħalli toħroġ soda mill-wilderness u f'isem Ġesu toħroġ rebbieħa in Jesus name. U għandna talba oħra, talba għal min u għaddej mill-wilderness biex il-mulej ikompli jibnik, ikompli saħħek, ikompli jiffurmak għal-glorja tijaw. Ħanitolbu. Grazzi mulej. Li għalik xejn mu moħli qudiem għajnejk mulej. Xejn mu moħli fil-ħajja tiegħi mulej. U grazzi mulej għal kull test, għal kull prova, għal kull wilderness, għad-desert li għaddejt. U għadni ngħaddi mulej. Għalkemm ma joġbunix, imma mulej
inti daw l-affarijiet tużom biex tneħħi layers ta' pride, tużom biex tneħħi dawk kollha li ma jagħtux glorja lilek mulej Ġesu. Grazzi mulej, inti mulej formajtni bħal dak il-fuħħar f'idejn il-fuħħari. Irfinajtni bħal deb fin-nar. Saħħaħtni kif saħħaħt lil David li qeleb lil-ljun u lill-ors fis-sigriet u għeleb il-gulija. U niddikjara li nkun b'attitudni tajba bħal Kaleb u Ġozwe li noħroġ minn dan il-wilderness fidi kompluta fik, halleluja, u twassalni inti fej tridni inti nasal u nired dak li inti għandek għalija. Għax huwa int mulej għandek pjanijiet mhux ta' ħsara iżda ta' fida ta' tama u prosperità fuq il-ħajja tiegħi. U iva mulej, inti mulej trodli dak kollu li l-għadu seraqli, kif raddejt li l-ġob double for the trouble, inti trodli l-ura double for the trouble. Halleluja! Iva mulej, u minn qalbi mulej naħfer kull persuna li ġudikatni. Naħfrilhom għax ma kienux jafu x'inhu ma jagħmlu. Nirrilisjom lilek mulej qaddis u nberikom mulej Ġesu. U nitlob in Jesus name li din il-Knisja topera kif operat fl-atti tal-apostli bil-qawwa u bil-glorja, halleluja, bis-signs and wonders, għal-glorja tijak, mulej Ġesu, grazzi Ġesu, halleluja, kun nfaħħar ismek mulej, grazzi Ġesu. Grazzi li smajtu il-messaġġ qawwi mill-mulej, halleluja, mhux minni, imma mill-qawwa tal-Ispiritu Santu, grazzi Ġesu, u nfaħru għax aħna maħna xejn mingħajru għal kull sitwazzjoni huwa hu s-soluzzjoni. Amen. U nkomplu issa break u mbagħad inkomplu għat-tieni session ta' din il-ġurnata. Grazzi li kontu magħna.